Fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna rreġistra 44 każ ġdid ta' COVID-19 li 10 minnhom huma każi ta' immigranti dan fil-waqt li fiequ 38 persuna. Il-Ministeru taż-Saħħa ħabbar li mill-każijiet tal-ġurnata ta' qabel 6 persuni huma qraba ta' każijiet pożittivi li diġà kienu konfermati. 2 persuni ħadu dan il-virus minn fuq il-post tax-xogħol. 3 każi minn kuntatt dirett ma' każi pożittivi oħra u xejn anqas minn 11 il-każ kienu sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn ħadu l-virus. L-ammont ta' każijiet totali mis-7 ta' Marzu l-hawn huwa ta' 2112 għalkemm il-Gvern qed jibqa' jaħbi n-numri tal-immigranti minn dan it-total. Il-każijiet attivi telgħu għal 527 filwaqt li t-total ta' dawk li fiequ u ta' 1535 persuna. F'din is-26 ġimgħa minn meta nsab l-ewwel każ ta' COVID-19 f'pajjiżna diġà ġew irreġistrati 187 każ ġdid. F'din l-istess ġimgħa tilfu ħajjithom 3 persuni li kienu pożittivi għal dan il-virus. L-R factor f'pajjiżna l-kemm mhux b'mod uffiċjali jidher li jinsab fil-livell ta' 1.2 li jfisser li għadu persistenti l-element ta' trasmissjoni lokali fil-komunità.